Is-Sibt filgħodu il-Parlament se jiftaħ mill-ġdid u bekk tibda l-14 il-leġislatura. L-attivitajiet uffiċjali jibdew b'qudiesa fid-9 ta' filgħodu fil-Konkatedral ta' San Ġwan il-Belt, ikkonċelebrata mill-Arċisqof ta' Malta Monsinjur Charles Scicluna. Ikun għal-ħabta tal-10:30 ta' filgħodu meta il-membri parlamentari li ġew eletti fl-elezzjoni ġenerali ta' Marzu li għadda jaslu fil-binja tal-Parlament. Hemmhekk l-iskrivan tal-Kamra tar-Rappreżentanti jaqra il-proklama tal-ftuħ tal-Parlament u wara jaqra ir-riżultat tal-elezzjoni ġenerali u anke ir-riżultat tal-elezzjonijiet każwali. Wara dan issir l-elezzjoni tal-Ispeaker tal-Parlament. Il-Gvern se jkun qed jerġa' iressaq isem Anġlu Farrugia li jeħtieġ jikseb maġġoranza sempliċi fil-Parlament biex imexxi din l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż għat-tielet leġislatura konsekuttiva. Wara dan l-Speaker tal-Parlament jingħata l-ġurament tal-ħatra mill-iskrivan tal-Kamra Ray Scicluna u wara issir l-elezzjoni tad-Deputat Speaker. L-Oppożizzjoni Nazzjonalista innominat lil David Agius għal din il-kariga. Il-pass li jmiss ikun li l-membri parlamentari eletti kollha jieħdu l-ġurament tal-ħatra. Wara dan il-President ta' Malta George Vella jasal fil-Parlament fejn se jkun milquh mill-Speaker u anke mill-iskrivan tal-Kamra ta' Rappreżentanti. Kif jidħol Dr. George Vella jagħmel id-diskors tiegħu u hekk tingħalaq l-ewwel seduta parlamentari tal-14 il-leġislatura. Iċ-ċeremonja tal-ftuħ tal-Parlament wieħed se jkun jista' isegwiha b'mod dirett fuq One Television li se jkun qed ixandar programm speċjali minn One News. Il-programm se jkun ippreżentat minn Samuel Lucas u jibda fit-8:30 ta' filgħodu. Matul dan il-programm se jkun hemm diversi mistiedna u anke kollegamenti diretti mill-Belt Valletta.